Min flok hemm ix-xewqa u r-rieda biex l-abbużi jitwaqfu, diversi sidien u operaturi qed jitħallew ikomplu jwettqu l-illegalitajiet. Kienet din id-dikjerazzjoni li għamlu ir-residenti ta' Marsa Scala fejn fis-stqarrija żvelaw illi talbu għal laqat mal-ministri responsabbli mill-awtorità tal-artijiet u l-awtorità tal-ippjanar, però baqgħu ma rċevew l-ebda risposta. Rappreżentanti tal-awtorità tal-ippjanar qalu li jistgħu jieħdu azzjoni wara li tittieħed deċiżjoni dwar applikazzjonijiet ta' sanzjonar li jkunu saru mis-sidien tal-istabbilimenti għall irregolaritajiet li jkunu wettqu. Bir-residenti ta' Marsa Scala jgħidu li huwa inaċċettabbli li id-drittijiet tar-residenti qegħdin jiġu miksurin b'mod sfaċċat. Huma saħqu wkoll li minflok il-ministri responsabbli qed jieħdu l-passi neċessarji sabiex jiġu mħarsa l-linji gwida, ir-regolamenti u l-prinċipji ċiviċi, din is-sitwazzjoni qed tiġi injorata kompletament. Fl-istqarrija residenti ta' Marsa Scala komplew jgħidu li jinsabu irrabjati ħafna hekk kif din is-sitwazzjoni tat-teħid illegali ta' spazji pubbliċi dan is-sajf laħqet livell sproporzjonanti, tant li dan wassal biex bankini, rampi u spazji pubbliċi spiċċaw imblukkati jew maħuda. Bir-riżultat ta' dan ġew kompromessi l-aċċessibilità u s-sigurtà tar-residenti, kif ukoll feġġew ċirkostanzi fejn tfal qed ikunu esposti għat-tipjib li jsir mamwejjed ta' stabbilimenti li invadew saħansitra il-konfini tal-playground tal-bajja ta' Marsa Scala.